Persuni f'pajjiżna miżmuma f'detenzjoni huma ġeneralment trattati tajjeb. Minkejja dan hemm diversi aspetti li fihom pajjiżna jista' jtejjeb il-kundizzjoni ta' dawk miżmuma b'ċerti miżuri diġà qegħdin jittieħdu. Dan fil-qosor ir-rapport tal-Kumitat Ewropew għall Prevenzjoni tat-Tortura u t-trattament u pieni inumani jew degradanti li ħejja rapport dwar pajjiżna wara żjara li għamel is-sena li għaddiet, it-tmien waħda f'pajjiżna. Il-Kumitat innota pożittivament li kienu ftit il-persuni miżmuma f'detenzjoni għall-immigranti li jagħmilha iktar faċli biex dawn ikunu trattati bl-aqwa mod u biex il-kundizzjonijiet f'dawn il-faċilitajiet jittejbu. Fost is-suġġerimenti hawn kien hemm li dawk miżmuma jkunu indirizzati b'isimhom u mhux b'numru, xi ħaġa li l-Gvern sostna li issa qed issir. F'Kordin kienet innutata relazzjoni tajba bejn il-ħaddiema u dawk miżmuma, bi ftit jew ebda allegazzjoni ta' trattament ħażin. Fost oħrajn, il-Kumitat innota l-bżonn li persuni transgender ikollhom akkomodazzjoni xierqa għalihom, pereżempju mal-ġeneru li jassoċjaw ruħhom miegħu, miżura li ttieħdet mill-Gvern din is-sena fid-dawl tal-liġi tal-identità tal-ġeneru. Fl-istess waqt il-Kumitat laqa l-fatt li l-fuq minn 80% tal-popolazzjoni f'Kordin kienu offruti xi tip ta' xogħol jew edukazzjoni u ssuġġerew iktar attivitajiet partikolarment fl-iktar sezzjonijiet problematiċi. Fil-każ tal-Young Offenders Unit il-Kumitat talab għal programm aħjar ta' attivitajiet u taħriġ aħjar għall-istaff, xi ħaġa li l-Gvern ftit tal-ġimgħat ilu inkluda fil-proċess ta' riabilitazzjoni ta' din il-faċilità. Dwar Monte Carmeli, ir-rapport jinnota li jeħtieġ titjib fis-sezzjoni forensika bil-ħtieġa ta' taħriġ aħjar għall-istaff involut u titjib fil-kundizzjonijiet materjali. F'dan l-isptar kienet innutata relazzjoni tajba bejn l-istaff u l-pazjenti u kundizzjonijiet aċċettabbli. Fl-istess waqt ġie suġġerit ambjent aħjar fil-Maximum Secure Unit u l-importanza li iktar infermiera ikunu mħarġa fil-psikjatrija. Ir-rapport isostni li ġeneralment dawk arrestati u miżmuma mill-pulizija kellhom trattament xieraq, għalkemm jeħtieġ li miżuri li jissalvagwardjaw trattament ġust jissaħħu iżjed, fosthom b'aċċess għall-avukat lil dawk miżmuma, miżura li dan il-Gvern se jwettaq hekk kif ressaq abbozz ta' liġi. Il-Gvern Malti laqa żjara u r-rapport tal-Kumitat Ewropew għall Prevenzjoni tat-Tortura u nnota kif il-Gvern qed jaħdem sabiex bosta mis-sitwazzjonijiet ikunu indirizzati fosthom bit-taħriġ tal-istaff involut. Fl-istess waqt minn mindu saret iż-żjara sal-lum diġà ttieħdu bosta miżuri li jirratifikaw numru ta' problemi imsemmija fir-rapport.